Id-diskorsi tal-Prim-Ministru Joseph Muscat u tal-Kap tal-Oppożizzjoni Adrian D'Elia b'reazzjoni għal budget tas-sena d-dieħla kienu taħt il-lenti ta' bosta ġurnalisti indipendenti. Fil-programm Arena li xandar l-erba fil-għaxija, l-editur tal-Orizzont Roberto De Brincat sostna li d-differenza primarja fil-diskorsi kienet il-pozittività tal-Prim-Ministru u n-negattività tal-Kap tal-Oppożizzjoni. Sfortunatament, Adrian D'Elia, 13 xar ilu, tela blajta ta' New Way. U tul dal-perjodu kollu sissa għadna marajna xejn minnha din New Way. De Brincat sostna li D'Elia baqa' bl-istess tattika distruttiva tal-ex kap nazzjonalista Simon Busuttil. Għalli minkejja li l-gvern qed jikseb riżultati u mfaħħar minn aġenziji barranin għal D'Elia dawn ma joddu xejn. Issa forsi wieħed jistaqsi jekk il-pajjiż mhix bla pjan u qed niksbu surplus wieħed wara l-ieħor. Jekk kważi qegħdin f'sitwazzjoni ta' full employment. Mela li kieku għandna gvern bi pjan. Kim kien ikonna riżultati aħjar? Il-ġurnalista The Times of Malta Matthew Schwiereb qal li l-budget tas-sena d-dieħla jorqod faxex tas-soċjetà li veru għandhom bżonn lajnuna. Madankollu, sostna li l-gvern xorta jeħtieġ li jkompli jindirizza l-faqar li għatam f'pajjiżna. Fuq il-budget per se ftit hemm xi kritika għax kien budget mill-qux tajjeb min-nies ovvjament għaliex huwa budget li jrott. L-innies ftit mis-suċċessi li qed jagħmel il-pajjiż. Il-pajjiż ekonomikament se jirtajjeb, m'hemmx dubji dwar dan. Dwar il-ħaddiema barranin, is-Sur Xwiereb qal li dawn jikkontribwixxu lill-ekonomija tal-pajjiż u m'hemmx għax noqogħdu nwerwru lin-nies bihom. Tal-istess fehma il-ġurnalista ta' The Malta Independent Rachel Attart. L-unika ħaġa li beżżani ħafna fil-diskors tiegħu Dr. D'Elia hija meta semma l-issue tal-intelligent migration, ġifieri meta kienet titkellem dwar l-influss tan-nies li jiġu f'pajjiżna biex isibu x-xogħol jew biex jaħdmu. Jiena nistaqsi, nittama li l-kap tal-Oppożizzjoni mhux qed jagħmel dan diskors b'intenzjoni xenofobika, ġifieri biex jikrea razziżmu. Waqt li sostniet li l-gvern irid jgħid kif se jindirizza l-isfidi li dawn il-ħaddiema qed ipoġġu fuq pajjiżna fosthom fuq l-infrastruttura, Attart sostniet li l-kap tal-Oppożizzjoni għandu jispjega sewx qed jipproponi. Il-kap tal-Oppożizzjoni irid jgħidilna jekk hux ser jikkrea ammont ta' nies li jidħlu f'pajjiżna, ġifieri jkun hemm kwota. Irid jgħidilna jekk għandux din idea f'moħħu, għaliex jekk għandu din idea għandna problemi oħrajn. L-Unjoni Ewropea min jista taċċetta x'aħna membri tal-Unjoni Ewropea u allura x'etamel ħatajt Italja ma jiġix, ħatajt Ġermaniż ma jiġix, ħatajt f'Kroat ma jiġix, ma sax tagħmilhom dal-affarijiet fl-Ewropa. Id-direttur maniġerjali tal-Malta Today Xavier Balzan sostna li għall-kuntrarju ta' dak li stqar il-kap tal-Oppożizzjoni m'hemmx is-sitwazzjoni li l-barranin qed jieħdu xogħol il-Maltin. Il-viżjoni hija ħażina li ngħidu li l-problema huma l-barranin. Ma ndiwa nistax nifhemha. Is-Sur Balzan qal li dan l-argument huwa politikament żbaljat u l-ikbar problema li għandu l-kap tal-Oppożizzjoni hi li meta jiftaħ il-bib filgħodu isib il-ġenerali tiegħu li jobsqulu f'uċċu. L-ikbar problema li għandu, apparti l-fatt li għandu ekonomija, gvern li għandu direzzjoni ċara, gvern fil-poter li għandu politika li qed tirnexxi, għandu problema li l-ġenerali tiegħu stess. Qed iduru kontrih. Jew għandek il xi ħadd li meta jkun filgħodu ma jsibx il-ken u l-appoġġ tal-ġenerali tiegħu qed isib kulħadd literalment qed jipprova jtieħ gambetta.